Ix-xewqa tal-qrima li s-sett tal-var tal-passjoni tiżdied b'var oħra seħħet nhar il-ħamis 31 ta' Marzu meta fil-kolleġjata ta' San Ġorġ fal-Qormi iżżansnet it-13 il-vara għal purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. Fi kliem sempliċi, l-akbar setta vari illi għandna f'pajjiżna għal tradizzjoni li tmur lura snin twal. Manet News jikkummenta l-Arċiprit il-Kanonku Mario Manġon. Dejna naħsbu li ma xena mill-passjoni ta' Kristu se ninkludu fija u propju rajna li n-nieqes huwa Ġesu ikkundannat mis-Sinedriju li huwa l-ewwel kundanna biex ngħidu hekk li Ġesu jirċiev fil-passjoni li mbagħad mingħand is-Sinedriju l-għada filgħodu l-ġimgħa joħdu għand Pilatu. Kienet il-familja Grima li daħlet għal din l-ispiża ta' dan il-proġett ta' din il-vara ġdida fil-Karta Pesta li x-xogħol fuqha ilu għaddej għal dawn l-aħħar 3 snin. Ovvjament għamilna proċessi kollha neċessarji anke mal-Kurja u beda x-xogħol anke fuq l-abbozz minn Aaron Camilleri Kawki. Kien hemm xi tibdiliet fl-abbozz, infatti min jara l-abbozz u jara l-vara propja llum jara xi differenzi. Apparti x-xogħol tal-vara li sar f'Camilleri Kawki Studios fil-Fgura, il-Massu Daxxa Ġużi Xwiereb ħadem is-sedja u tarax fl-injam fejn jidher l-qassis il-kbir Kajfa. Imbagħad il-Massu Daxxi George u Silvia De Bono ħadmu fuq il-karpinterija tal-Bradella u l-Bankun fuq diżinn ta' Silvia Paċ. Ħadd tidħol wara l-vara ta' Ġuda u allura hemm bej Ġuda u l-marbut. Bħala refija hawnhekk mhux xi problema kbira, anzi naħseb hawn problema bil-kontra għaliex għandhom xjerfgħu, jiġifieri naħseb f'dan mument se tkun xi ħaġa sabiħa ħafna illi inkomplu u ta' min jgħid illi refija hawnhekk huma kollha membri tal-fratellanzi tal-5 fratellanzi tal-parroċċja li huma attivi s-sena kollha. U bekk din il-vara ġdida għal din is-sena se tintrefa minn grupp refija mill-familja tal-benefattur kif ukoll refih minn kull fratellanza. Vara li sabet posta taħt in-navi fil-korsija tal-Knisja fost is-setta tal-vari li ilhom armati sabiex dawn jitgawdew. U la konna ħal-Qormi belt li fija l-kull tal-ġimgħa mqazza u antik ħafna u jinħass ħafna fil-kolleġjata, staqsejna lill-Arċipriċ qed jistenna mill-ġimgħa mqazza issa li jistgħu jerġgħu jittellaw il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira wara d-daqqa tal-pandemija. Il-konkurenza tan-nies hija sabiħa ħafna u dik timlina bil-kuraġġ ukoll anke fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi tagħna li huma mimlijin biex ngħid hekk. Tieħu pjaċir għaliex hija ġimgħa li tinħass. Sakemm naslu mbagħad għall-rixxox li waħda l-ikbar festi li għandha Knisja u anke dik tinħass ħafna anke fil-parroċċa. Il-vara ġdida ta' Kristu quddiem is-Sinedriju mistennija titgawda fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira li toħroġ mill-kolleġjata ta' San Ġorġ il-ġimgħa 15 April fil-5 ta' filgħaxija.